Waqt is-seduta parlamentari ta' tnejn, il-Parlament iddiskuta s-sitwazzjoni preżenti tar-Renju Unit fid-dawl tal-proċess tal-ħruġ mill-Unjoni Ewropea. Fid-diskors li għamel il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija qal li wieħed irid jara x'inhuma l-isfidi imma anke l-opportunitajiet li wieħed jista' jislet minn din is-sitwazzjoni u qal li n-negozjanti Maltin ukoll qed iħarsu lejn dan ix-xenarju biex jifhmu x'se jkun l-impatt ta' Brexit. Tkellimt ma' diversi operaturi fis-setturi finanzjarji, operaturi fis-settur tan-negozju, illi qed jippruvaw jikkreaw opportunitajiet huma stess. Adrian Delija qal li huwa importanti li l-Gvern jippreżenta pjan ta' kif se jkun qed jgħin lin-negozji Maltin f'dan ix-xenarju. Jien nixtieq illi l-Gvern ikun qed ipoġġi wkoll direzzjoni iktar ċara fejn nelenkaw x'inhuma l-prijoritajiet li nixtiequ naraw in-negozji tagħna jimirħu fihom. Il-kap tal-Oppożizzjoni kompla jgħid li bi pjan konkret iktar hemm ċans li nsibu opportunitajiet f'din is-sitwazzjoni. Adrian Delija semma l-fatt li l-ħruġ mhux ordnat tar-Renju Unit se jħalli impatt fuq oqsma diversi bħal negozju fil-proprjetà diġà miftemin kif ukoll fuq dawk li qed jistudjaw fir-Renju Unit, fuq is-settur tal-mediċina, id-dwana u l-forzi tal-ordni. Il-kap tal-Oppożizzjoni staqsa x'qed jippjana l-Gvern f'sens ta' informazzjoni fatwali u x'inhuma l-oqsma li ġew identifikati bħala priorità. Il-Gvern identifika li ma' setturi għandhom jingħataw l-iktar priorità għax l-iktar jistgħu jiġu affettwati jekk iva li huma. U wara li għedilna li huma x'ħajsir bħala pjanar, B bħala informazzjoni u 3 bħala l-infrastruttura interna fid-dipartimenti rispettivi innifishom. Il-Prim Ministru fid-diskors tiegħu tkellem dwar l-aħħar laqgħa tal-Kunsill Ewropew fejn ġie deċiż li l-arranġament li jingħata lir-Renju Unit mhux serġa' jinbidel, iżda Theresa May għad għandha ċ-ċans li tirrevoka l-Artiklu 50.